Fil-ħarġa ta' tlieta l-ġurnal L-Orizzont irrapporta dwar allegat abbuż ta' droga fil-Każin Nazzjonalista tan-Naxxar. Il-każ qed ikun rappurtat li ġara s-sibt li għadda waqt party li għalih attendew numru ta' żgħażagħ. L-Orizzont irrapporta li waqt dan il-party kien notat li b'mod suspettuż għatta żgħażagħ kienu deħlin u ħerġin it-toilets. Jidher li dan beda jagħti fil-għajn tant li nġibdet l-attenzjoni tal-barman. Konsegwenza ta' dan twaqfet il-mużika iżda l-bar baqa' miftuħ sa xi satejn ta' filgħodu. L-Orizzont irrappurtat li twissija li saret lill-barman kienet tgħid ejdulhom jieqfu deħlin u ħerġin mit-toilets għax bħalissa għajnejhom fuqna. Il-ġurnal irrapporta li għal xi ħin fil-Każin Nazzjonalista tan-Naxxar attenda wkoll il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Din ma kienx l-ewwel darba li l-Każin Nazzjonalista tan-Naxxar organizza parties simili, tant li saru xi xogħlijiet sabiex ikun jistgħu jiġu akkomodati parties bħal dawn. Fir-rapport tal-ġurnal kien spjegat ukoll li nhar il-Ħadd kien hemm attività simili għaddejja kemm qabel kif ukoll wara l-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista li sar fl-istess lokalità. Dwar dan il-każ il-Pulizija tħallew fil-għama u ħadd mill-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali minkejja li għaddew 3 ijiem m'għamlu rapport fuq dak li ġara.